Diversi imsieħba soċjali ferħu lill-Partit Laburista u lill-Gvern għar-rebħa elettorali li jagħmel fl-elezzjoni ġenerali. Il-General Workers Union ferħet lill-Prim Ministru u qalet li tħoss li din ir-rebħa mill-ġdid tat mandat ċar lill-Gvern Laburista biex ikompli jmexxi l-politika tiegħu li tkompli ttejjeb il-livell tal-ħajja tal-Maltin. Bħala stieħeb soċjali ewlieni tal-Gvern, il-General Workers Union qalet li tinsab lesta biex fil-jiem, fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin tkompli taħdem biex pajjiżna ikompli jara titjib fil-livell ta' għajxien, aktar opportunitajiet ta' xogħol u xogħol ta' kwalità. Għaldaqstant il-General Workers Union tinsab ħerqana biex taħdem mal-Gvern Laburista biex il-proposti mresqa minna qabel l-elezzjoni jidħlu fis-seħħ għal-ġid tal-ħaddiema, taż-żgħażagħ, tal-pensjonanti u tas-soċjetà Maltija kollha kemmi. Il-Forum Unions Maltin awgura li bħalma seħħ f'dawn l-aħħar 4 snin, il-Gvern u l-Forum ikomplu jaħdmu flimkien biex il-poplu Malti jkompli jara titjib fil-livell ta' għajxien, tkompli tiġi indirizzata l-faxxa ta' nies li jgħixu fil-faqar, jitjiebu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u jinħolqu aktar opportunitajiet ta' xogħol u xogħol ta' kwalità. Il-Malta Developers Association, l-MDA, qalet li l-Gvern għandu mandat ċar biex ikompli bil-politika ekonomika li kellna dawn l-aħħar 4 snin. L-MDA tiddikjara li lesta tkompli tagħti l-appoġġ tagħha għal din ix-xorta ta' politika bilan prinċipali li l-ġid ikompli jikber u li jilħaq lil kulħadd.